Il-budget għas-sena d-dieħla jinkludi numru ta' żidiet fir-rati ta' stisa. Il-poplu Malti u Awċi se jkollu jħallas aktar għall-alkoħol, se jħallas aktar għas-sigaretti, se jħallas aktar għall-fuel u żieda wkoll fil-prezz tas-siment. Inħarsu lejn dawn iż-żidiet settur b'settur. L-alkoħol. F'dak li għandu x'jaqsam ma' produtturi żgħar, il-birra se tiżdied bi 11 ċenteżmu għal kull 100 litru, jiġifieri madwar 2 ċenteżmi għal kull pinta birra. Waqt li l-prezz tal-bqija tal-birra li ssir minn produtturi kbar se jiżdied bi 23 ċenteżmu għal kull 100 litru, jiġifieri kważi 5 ċenteżmi għal kull pinta birra. Se jkun hemm ukoll żieda ta' ċenteżmu f'xorb ieħor alkoħoliku li mhuwiex birra. Induru issa għat-tabak. Iż-żieda għal kull pakkett ta' sigaretti se tkun ta' mhux inqas minn 15 ċenteżmu għal kull pakkett. Madankollu iċ-ċifri tal-Gvern jagħtu dettalji biss taż-żieda minima fil-prezz tas-sigaretti u għalhekk wieħed ma jistax jeskludi li ż-żieda ta' xi pakketti ta' sigaretti tkun aktar minn 15 ċenteżmu. It-tabak tal-brim se jiżdied bi 8 ċenteżmu għal kull kilo, ċirka ta' 41 ċenteżmu kull pakkett, waqt li t-tabak tal-pipa se jiżdied b'2 ċenteżmu għal kull kilo. Inħarsu issa lejn il-fuel, settur li qed jesperjenza tnaqqis fil-prezzijiet madwar id-dinja, iżda il-Gvern Malti se jkun qed jolli l-prezzijiet f'pajjiżna. Prattikament il-prezz tal-fuel kollu se jiżdied b'2 ċenteżmi, kemm il-petrol, kemm id-diesel kif ukoll il-petrolju. Kollha se jiżdiedu b'2 ċenteżmi għal kull litru. Iż-żieda fil-prezzijiet tal-fuel se tidħol fis-seħħ f'Marzu li ġej. Sa dakinhar il-prezz tad-diesel se jibqa' l-istess, waqt li dak tal-petrol se jiżdied b'ċenteżmu għal kull litru f'Jannar. Biex imbagħad minn Marzu il-prezz tal-fuels kollha jiżdied b'2 ċenteżmi fuq kull litru. Fl-aħħar nett il-prezz tas-siment se jiżdied b'10 euro għal kull tunnellata. Iż-żidiet fil-prezz tal-alkoħol, fil-prezz tas-sigaretti kif ukoll iż-żieda fil-prezz tas-siment se jidħlu fis-seħħ b'mod immedjat.